Id-deputat nazzjonalista Karm Mifsud Bonnici ddikjara l-pożizzjoni tiegħu li kien jivvota kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF li kieku kien disponibbli biex jattendi seduta parlamentari tal-erba' filgħaxija biex bekk kompla jikber in-numru ta' deputati nazzjonalisti li kisruha minn mal-kap Bernard Grech u komplew jikkonfermaw il-qasma li għadha tiddomina fil-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar seduta parlamentari qabel il-Parlament aġġorna s-sajf ittieħed vot biex tiġi emendata l-liġi tal-IVF wara li kienet imwiegħda li titwettaq fl-ewwel mittjum ta' din il-leġislatura mill-Partit Laburista fl-aħħar kampanja elettorali tal-elezzjoni ta' Marzu li għadda. Madankollu minkejja li din il-liġi għaddiet mill-istadju tat-tielet qari, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Bernard Grech ma vvutax b'mod sħiħ favur din il-liġi għal familji Maltin u Għawċin. Fil-fatt, mal-mument li l-Speaker Angelo Farrugia għajja tal-vot sempliċi fil-konfront ta' din il-liġi, id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija kien l-ewwel li kissira minn mal-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fix-xandira parlamentari mal l-Speaker għajja tal-vot sempliċi, Adrian Delija nstema' jgħid le u sussegwentement spjega li mhux se jkun qed jivvota mal-linja ta' Bernard Grech biex bekk il-vot mara l-division. Favur, da kontra, mozzjoni għaddiet. No, qed titlob division. Grazzi, mela. Mela, intalbe division, nifhem li din tista' tittieħed mod Iva. Iva. Novi Adrian Delija, tittamel spjegazzjoni tal-vot? Ħanivvota le. Grazzi. Immedjatament biex jirrimedja din is-sitwazzjoni imbarazzanti għal Partit Nazzjonalista, għam id-deputat Stephen Spiteri fejn tenna l-bqija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kollu se jivvota iva favur l-emendi għal din il-liġi. Xtaqt nirrappreżenta il-komplement tal-grupp li ser jivvota iva illum għal din il-liġi. Madankollu kien hawn li fil-fatt numru ta' deputati nazzjonalisti nġabu fix-xejn id-dikjerazzjoni ta' Spiteri li l-bqija tal-grupp parlamentari kien se jivvot iva. Dan hekk kif flimkien ma' Adrian Delija, Alex Borg u Ivan Bartolo tal-Mosta ivvutaw ukoll kontra. Apparti 3 voti kontra ma attendewx għas-seduta parlamentari Jerome Caruana Cilja u Chris Said li skont rapporti wkoll kienu kontra l-pożizzjoni tal-kap fuq din il-materja tant importanti. Kien hawn li d-deputat Karm Mifsud Bonnici ċara l-pożizzjoni tiegħu fuq Facebook hekk kif spjega li ma setax jattendi s-seduta parlamentari, madankollu tenna li jażel li fuq l-aġenda parlamentari ma jitniżżilx bħala skużat iżda bħala assenti. Mifsud Bonnici bekk temmejt li b'din il-pożizzjoni qed jisħaq mingħajr ambigwità fuq in-nuqqas taqbil tiegħu mal-pożizzjoni tal-kap. Bekk komplet tispikka l-konfużjoni u n-nuqqas taqda fuq materja politika fil-Partit Nazzjonalista hekk kif tul l-istadji kollha ta' din il-liġi l-istess partit esprima pożizzjonijiet kontrastanti għal xulxin u messaġġi differenti. Dam differenza l-membri parlamentari tal-Gvern li l-koll ivvutaw favur din il-liġi li setejn aktar persuni jsiru ġenituri u li tħares il-familji Maltin u Għawċin.